Ingħalaq il-finanzjament privat tal-proġett tal-Power Station tal-Electrogas b'9 istituzzjonijiet bankarji ta' livell dinji jiffinanzjaw bejniethom aktar minn 550 miljun euro għal dan il-proġett. Dan ifisser li l-Gvern m'għandux għax jipprovdi aktar għal garanzija bankarja tiegħu li l-konsorzju li min-naħa tiegħu għadda lill-Gvern aktar minn 11 miljun euro bħala kumpens. Dan għax bil-garanzija tal-Gvern kienet jissellef mill-banek brati aktar vantaġġjużi. Fost l-istituzzjonijiet finanzjarji li jaraw fiduċja fil-proġett hemm il-banek HSBC, il-BOV, Soċjetà Ġeneral u BNP Paribas Fortis. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Gvern iffirma wkoll ftehim mal-Konsorzju Electrogas għas-sigurtà tal-provvista tal-gass. Il-bidla fid-direzzjoni għas-settur tal-enerġija hija konkluża li stenn b'sodisfazzjon il-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-proġett tal-Power Station tal-gass li huwa approvat mill-Kummissjoni Ewropea deskritt bħala proġett importanti għan-nazzjon. Proġett li jaħseb għall-futur u joffri serħan il-moħħ lill-investituri li jridu jinvestu f'pajjiżna. Bil-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif fil-qasam tal-enerġija Malta hija mudell għal pajjiżi l-oħra Ewropej. Malta is now a leader in a sector that until 2013 was considered as one of the most vulnerable in our economy. In fact, the energy sector was at the heart of our ambitious plan for the economic and social regeneration of our Malta, as laid down back in 2013. Ferba snin b'viżjoni ċara, il-Gvern laħaq il-miri tiegħu għas-settur tal-enerġija. Miri li waslu biex il-familji u n-negozji iħallsu kontijiet orħos u affordabbli. Ikollna power station li taħdem b'enerġija nadifa u biżżejjed kapaċità biex tiżgura l-provvista tal-elettriku. Hawn il-Prim Ministru aċċena kif it-tlieta filgħaxija id-domanda tal-elettriku laħqet 374 megawatt. Qal li kieku pajjiżna kien għadu jagħmel użu biss mill-interconnector u l-BWSC, żona daqs Għawdex kienet tispiċċa mingħajr il-provvista tal-elettriku. We are not relying anymore on one source of energy supply, but we can now have a healthy mix which ensures that the country has a constant supply of energy and enough supply to meet the demands of our growing economy. These results are now being felt. They have been and are being put to test concretely each and every day. Madana kollu kien hemm min iddubita f'dan il-proġett u xtaq li dan il-proġett ma jsirx u pajjiżna jibqa' jħaddem il-power station li taħdem bl-aktar żejt li jniġġes, il-heavy fuel oil. There are those who doubted our energy plan and believed, maybe still believe, that we could have done away with the same old system, with power plants burning heavy fuel oil. Il-kap eżekuttiv ta' Electrogas Malta tenna l-impenn tal-kumpanija li joffri enerġija nadifa u sigura lil Malta. As part of our mission to deliver cleaner and safer energy to Malta. Today is a further confirmation of our commitment as Electrogas Malta to boost Malta's efficiency in electricity production and less emissions and cleaner air for the Maltese Islands. Il-Ministru Konrad Mizzi li kien il-moħħ wara dan il-proġett fisser dan il-finanzjament bħala sinjal ta' fiduċja f'Malta u fl-Electrogas. Li nagħlqu l-Marsa Power Station u naqilbu għall-gass u dal-proġett wettaqnieh. Illum għalaqna l-finanzjament privat ta' dal-proġett. Il-Gvern m'għandux għalfejn jipprovdi garanzija aktar għal dal-proġett għaliex 9 banek internazzjonali fost l-aqwa banek fid-dinja iffinanzjaw dan il-proġett.